L-iżviluppaturi tal-proġett Townsqaure f'Taslima ppreżentaw pjani ġodda għal dan l-iżvilupp bil-għan li jitnaqqas drastikament l-impatt viżiv tal-bini fuq iż-żona tal-madwar. Fi stqarrija mill-iżviluppaturi nfushom jingħad li issa l-għoli tat-torri se jkun qed jonqos b'37 metru jew 11 sular. Il-pjani ġodda jsegwu deċiżjoni ta' Tribunal ta' Reviżjoni tal-Ambjent u l-ippjanar li kienet iddeċidiet li l-iżviluppaturi għandhom jagħmlu bdil għal proġett li kien approvat mill-Awtorità tal-Ippjanar fl-2016. It-tnaqqis fl-ammont ta' sulari mhux se jaffettwa l-ammont ta' spazju miftuħ kif propost oriġinarjament, jiġifieri madwar 7,500 metru kwadru minn total ta' 12,000 metru kwadru tal-proġett. Dan jagħmel iż-żona l-ikbar waħda pedonali fiċ-ċentru ta' Taslima. Sar ukoll tibdil fiż-żona pedonali li issa se twassal għal moviment aħjar ta' dawk li jagħmlu użu minnha, iktar ħdura kif ukoll ġardina fuq wara li l-koll huma miftuħa għall pubbliku. Il-proġett jinvolvi l-iżvilupp ta' 159 appartament, ħwienet u ċentru kummerċjali, ristoranti u kafés, kif ukoll parkeġġ taħt l-art u restaw ta' Villa Drago.